Il-Gvern se jkompli jsaħħaħ l-industrija tal-gaming u setturi oħrajn bħal esports u l-video game development tant li fil-ġejjieni se jħabbar numru ta' inċentivi ġodda. Għal dan il-Ministru għall-Ekonomija, l-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri waqt li kienet iżur diversi stands ta' esponenti ewlenin tal-industrija tal-gaming f'Malta fl-Expo Internazzjonali Annwali Ice London. Il-Ministru Xkembri qal li dan is-settur f'pajjiżna qiegħed kull ma jmur dejjem jiffjorixxi. Dan anki wara l-fatt li l-Awtorità Maltija għall-logħob l-MGA irrappurtat tkabbir ta' 8% li tkopri żieda fil-kumpaniji tal-gaming li operaw minn Malta. Fil-fatt din l-industrija f'pajjiżna b'mod dirett tħaddem madwar 11,000 ħaddiem u t-talenti f'din l-industrija huma dejjem infittxija. Il-Ministru Xkembri li kien akkumpanjat minn rappreżentanti ta' Gaming Malta u l-Awtorità Maltija għall-logħob saħaq li bħala gvern huwa importanti li jibqa' jaħdem biex pajjiżna jibqa' ġurisdizzjoni attraenti biex bekk jibqa' iservi bħala ekosistema b'saħħitha f'dan is-settur u bekk tkun mejjuna l-ekonomija. Xkembri qal li l-parteċipazzjoni ta' kumpaniji Maltin f'din l-Expo ta' fama internazzjonali hija bżonjuża ferm biex ikompli jasal il-messaġġ li Malta toffri eċċellenza fejn tidħol l-industrija tal-gaming. Meta kienet jirreferi għall-Awtorità Maltija għall-logħob, il-Ministru Silvio Xkembri qal li Malta għandha regolatur b'reputazzjoni tajba f'dan is-settur b'qafas regolatorju b'saħħtu li jipproteġi kemm lill-operaturi u anke lill-konsumaturi.